Konna l-forum ta' depression, minn hemm depression u hemm depression, ġifieri, missieru mbagħad mitta 49, żgħir ħafna. Illa li xumbat iffurmatlu dil-anġina f'qalbu, it-tobbaqlu l-len operawk miex xejsa fil-ħodu tkun sew, operawk u miex daqsek maġġuri, imma ma taħħomx dak il-ċans, mal-lejl miet il-pa, ġifieri kien miet, mal-lejl, ġlida mommi, għax hu miet fil-birthday tiegħi. U ġlida mommi, għax rida tagħmilli surprise party, u ma rridx għaltlu xqiet l-isptar, qiegħed ħażin, għaltlu surprise party, għall-amur għamillu. Skużawni, dak is-surprise party, ovvjament, 10 su jibsa wkoll. Again, prefjera surprise party li ovvjament qoħdi tħassru xqiet l-isptar, eċetera. Fil-fatt għallara ma tgħidlux xqiet l-isptar. Inti pol-papa fejn, fis-sens għalt li let jaraw naqraw dar, għalt li tafjent, mux kiex tħossu tajjeb dal-axħar, għalt li doċ tinkwita xej grav imma. U rrit li orraj tajdlu li forsi qiet l-isptar imma mux għax grav għax t-jom jimmonetarjawh. U jina surprise party men kienem tfajla stidnu ili, kienu jafu li toġobni, xrobna u ħadd pjaċir kienem xabba kollegi, xabba ħbibu għamlu da surprise party. Kem kellek żmien hekk? Taf li strin eżatt ma niftakar xi jidir li 21 xi ħaġek. 21 jidir li. Ġi toħdunix. Insomma, u dar-raġel tara su jibsaw qalbu kbira Alla jekk ma tagħmelulux. Naqla l-wires kollha u niġi issa d-dar. Alla. Insomma. U għamlet li dal-parti nxob ċarbat boss, ovvjament. U f'nofs tal-lejl minn ġiġi ta' finti tkun għadek qaqqas bdejt irkupra u ġiet qajjimna għatli għatlix il-papa għatli mux qiegħed tajjeb għatli ħammur. Kienu għaddu sanlu għal-isptar, tista' timmaġin biex jeżisti Mother Day ġifieri. U jien xin stardiet il-karozza ħansuq indunajt, qed miet, żgur. Ħassejta mill-ewwel hekk.